Xbarretna fl-imkien mulej, kelbtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin mulej, hemm jittejx fil-nur. Dikni tennew mulej, qalbna ferħana, għax inta Din il-qudisa se jirinofru għal benefatturi tas-santwarju. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. U tinersu lejn din l-Ewkaristija li flimkien se jrin niċċelebraw billi qabel xejn narfu in-nuqqasijiet tagħna ħalli flimkien nitolbu maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem ferxni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missiera. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lil mulej li qam mill-imwiet u għatina li l-istess semil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu xi wħud mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè, ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba qamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bis-sħiħ. Għalhekk qatgħuha li Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u lill-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Imbagħad l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu lil xi wħud minnhom u jibgħatuhom Antjokja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa. U bagħtu magħhom din l-ittra. L-Apostli u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antjokja, tas-Sirja u taċ-Ċiliċja li ġew mill-ġnus. Islim għalikom. Aħna smajna li xi wħud minn nies tagħna mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħawdukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna l-kol bejnietna u derilna li kellna nażlu lil xi wħud u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżis tagħna Barnaba u Pawlu. Nies
li jiddedikaw ħajjithom għall-isem ta' Siedna Ġesu Kristu. Għalhekk batnilkom lil Ġuda u lil Sila biex jgħidulkom bi kliemhom l-istess ħaġa. Għax lill-Ispirtu Santu u lilna derilna li aħna m'għandna nabbukom b'ebda pis ieħor aktar minn dak li hu meħtieġ, jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sakrifikat lill-idoli, mid-demm, mill-laħam tal-annimali fgati u miżwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu rwieħkom minn dawn saħħa. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali fost il-ġnus Alla wera is-salvazzjoni tiegħu. Iħenna lina Alla u berikna, iddawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Ngħidu fost il-ġnus Alla wera is-salvazzjoni tiegħu. Jitennew il-ġnus u jgħannu bil-ferħ għax triġi lil popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ngħidu fost il-ġnus Alla wera is-salvazzjoni tiegħu. Ifaħruk il-popli jew Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Ngħidu fost il-ġnus Alla wera is-salvazzjoni tiegħu. It-tieni qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. L-anġlu ħadni fl-ispirtu fuq muntanja kbira u għolja u urini il-belt il-qaddisa, Ġerusalem, nieżla mis-sema mingħand Alla, bil-glorja ta' Alla fija, tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal ġaspru wileq daqs il-kristall. Għandha ħajd kbir u għoli, b'12 il-bib fih u 12 anġlu fil-bibien li fuqhom hemm miktuba l-ismijiet ta' 12 tribù ta' Uliet Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa ta' nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 pedament li fuqhom hemm 12 isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Ebda tempju ma rajt fija għax il-mulej hu it-tempju tagħha, Alla li jista' kollox u l-ħaruf. U l-belt ma teħtieġ la xemx u lanqas qamar biex idawluha għax biex idawwalha għandha il-glorja ta' Alla u l-musbieħ tagħha il-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Alleluja! Jekk xi ħadd jħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja! Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħaresx kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li batni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur, l-Ispiritu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jiena inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Taqtawx qalbkom, tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-missier, għax il-missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Il-kelma tal-mulej.
Wasalna prattikament biex niċċelebraw l-aħħar ħadd ta' żmien il-Għid, il-ħadd li ġej niċċelebraw il-festa ta' tluħ is-sema tal-Mulej biex imbagħad il-ħadd ta' wara niċċelebraw Pentekoste, l-inżul tal-Ispiritu Santu. Ekku propju f'din il-kelma Ġesu mill-ġdid ikellimna bħalma kellimna dawn iż-żewġ tiħdut li għaddew dwar is-sinifikat tal-imħabba. Din id-darba ekku l-imħabba li jitkellem minna Ġesu hija l-imħabba fir-relazzjoni tagħna miegħu. Ġeneralment aħna meta nitkellmu fir-relazzjonijiet ta' bejnietna ngħidu jekk tobdini tħobbni. Mela jiena nobdi lil xi ħadd, lil mara, lil raġel, it-tfal lil ġenituri tagħhom u dik għalina tkun tfisser turija ta' mħabba. Mentri Ġesu fil-Vanġelu tal-lum qed jgħidilna xi ħaġa kompletament bil-kontra. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti. Ekku Ġesu ma jitlaqx mill-ubidjenza biex imbagħad jasal għall-imħabba, imma jitlaq mill-imħabba biex jasal għall-ubidjenza. Jitlaq mill-imħabba biex jasal għall-ubidjenza. Mela l-ubidjenza hija konsegwenza tal-imħabba. Jekk aħna nħobbu lil Ġesu, jekk aħna għandna rabta ta' mħabba ma' Ġesu, allura inħarsu l-kelma tiegħu, il-kelma li nisimgħu kull nhar ta' ħadd. Però ekku Ġesu jkompli anke jgħidilna xi ħaġa verament sabiħa llum. Jekk xi ħadd iħobbni jħares kelmti u missieri jħobbu. U din l-imħabba ta' bejn l-iben u l-missier, ta' bejn Ġesu u l-missier tagħna tas-sema, issir l-imħabba wkoll li l-missier tas-sema għandu lejna. Ekku prattikament Ġesu qed ipoġġina fuq l-istess imħabba li hemm fir-relazzjoni tiegħu bħala iben mal-missier. F'din l-istess imħabba li hemm relazzjoni ta' iben mal-missier, jekk aħna inħobbuh u ngħixu l-kelma tiegħu, aħna nkunu maħbuba mill-missier. U mhux hekk biss, u aħna niġu nagħmru għandu. Kemm hija sabiħa din il-frażi tal-Vanġelu tal-lum. U aħna niġu u nagħmru għandu, niġu u ngħixu għandu. Mhux ngħixu miegħu, mhux ngħixu qrib tiegħu, imma għandu. Alla li jgħix fina. Ekku kważi kważi Ġesu qed jgħidilna aħna nsiru tabernaklu ta' Alla, tabernaklu ta' Alla. Jekk aħna inħobbuh u effett ta' dik l-imħabba ngħixu il-kelma tiegħu, ngħixu l-kelma tiegħu. Fil-prattika però naturalment mhux biss billi nistqarru li aħna m'għamdin, billi nistqarru li nirċievu s-sagramenti, imma li fil-prattika il-kelma tal-Vanġelu u l-kelma ta' Ġesu ngħixuha fil-ħajja tagħna. Ekku mbagħad Ġesu jitkellem dwar l-Ispiritu Santu, it-tielet persuna tas-Santisma Trinità, l-Ispiritu Santu li ekku prattikament il-ġimgħa d-dieħla nibdew anke n-novena tal-Ispiritu Santu bitħejja għall-festa tiegħu biex dan l-Ispiritu jqaddes, dan l-Ispiritu li idawwal, dan l-Ispiritu li jgħallem, dan l-Ispiritu li jiftaħ il-qalb, dan l-Ispiritu li jiftaħ il-moħħ, dan l-Ispiritu li jimla u jsaħħaħ l-imħabba li jiena u li jint għandek Alla nnifsu. Ekku ejjew għalhekk nitolbu lil Mulej illum fuq din il-kelma li nisimgħu biex il-ħajja tagħna tkun tixbaħ lill-ħajja ta' Ġesu. Naturalment bis-sakrifiċċji tagħha, bid-tbatijiet tagħha, bil-ferħ tagħha. Imma jekk verament inħobbu lil Alla u din ix-xhieda li aħna ninsabu hawnhekk miġbura għal din l-Ewkaristija hija xut tal-imħabba tagħna lejn Alla, aħna fl-imħabba tagħna lejn Alla nagħmlu ħilitna kollha biex verament din l-imħabba ngħixuha ta' dixxipli tiegħu ħalli Alla verament ikun fil-ħajja tagħna. Flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien.
Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mux mamul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn wiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti ejjew induru lejn il-missier u nitolbuh biex jibgħat fuqna l-Ispiritu qaddis tiegħu. Għall-insara biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jgħixu dak li jemnu u jikbru fl-imħabba lejn xulxin. Nitolbu. Għall-mexxejja tal-ġnus sabiex ma jibżawx mid-dialogu li jwassal għal kull waqfin mill-ġlied biex il-poplu jgħixu fil-paċi. Nitolbu. Għalina l-koll sabiex nilqaw il-kelma u niġġeddu fl-Ispiritu tal-Mulej Ġesu. Nitolbu. Missier qaddis inresqulek il-morda kollha tagħna, għatihom dak kollu li hu meħtieġ u għejn lil tant persuni li minħabba jieħdu ħsiebhom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna. Nitolbu. Min dan is-santwarju ta' Omna Marija nitolbuk qaddes il-familji tagħna f'imħabtek u bil-qawwa tal-Ispiritu ibnihom fi Knisja ċkejkna fejn inti tammar. Nitolbu. U Alla, intrid tgħix b'dawk li jilqgħu il-kelma tiegħek. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek fuqna biex ifakkarna f'dak kollu li għallimna Ġesu u jenna nkunu xhieda tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li joġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna il fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha.
Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerred fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena, il-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja waqt li bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton miegħi mingħajr ma jistoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Umtalla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu issa flimkien it-talba li l-mulej Ġesu jallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Naddaħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet ta' dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħarisni waħdi. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, Sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġdida. Addis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja.
Qabel xejn nixtieq nirringrazzjakom l-offerta li għamilna l-lejla kienet li ħatmur għal missjoni ta' l-Isqof George ġewwa Tripoli kienet ta' 470 euro. Grazzi tal-ġenerożità sabiħa tagħkom. Ejjew inkomplu insostnu l-eċċellenza tiegħu fit-talb tagħna, partikolarment f'din il-missjoni li mhijiex missjoni ħafifa. Nagħmlilkom ukoll l-avviżi nhar l-erba' li ġejja sejrin infakru il-100 anniversarju mill-mewt ta' Carmine Grima. Carmine Grima hija x-xebba li semet il-leħen tal-Madonna ta' Pinu hawnhekk li minnha toħroġ imbagħad l-istorja kollha tas-santwarju. Għalhekk nhar it-tlieta fid-dar tagħha li hija l-ewwel dar fit-triq li tagħti l-Arp bil-lejl matul il-lejl se nagħmlu lejl adorazzjoni. Għaliex Carmine Grima kienet ukoll tiġbor in-nies fil-festi tal-Madonna biex jgħidu ir-Rużarju flimkien fid-dar tagħha. U għalhekk sejrin nagħmlu dan il-ġest billi ngħaddu il-lejl billi fl-istess kamra fejn kienet tiġbor in-nies biex jitolbu flimkien aħna wkoll inkomplu u nagħmlu lejl ta' adorazzjoni. Dan jibda minn l-10 ta' bil-lejl tat-3 sal-5 ta' filgħodu tal-4. Jekk hawn xi persuni li huma deċiżi li jafu x'ħin ħajamlu xi sija jew xi ftit ħin, nitlobhom jinformawna biex aħna nkunu nistgħu inqasmu l-ħinijiet biex hekk dejjem ikun hemm xi persuni matul il-lejl jitolbu. Imbagħad nhar il-25 ġifieri l-erba' il-jum tal-mewt tagħha Carmine mietet nhar l-Absi. Sejrin nagħmlu pellegrinaġġ mill-parroċċa tal-Arp għal dan is-santwarju, mill-post fejn hija tgħamdet sa fejn semet is-sejħa. U għalhekk il-pellegrinaġġ jibda fis-7 imbagħad meta naslu hawnhekk fis-santwarju l-Isqof Anton iqaddes qudiesa. Mixja ta' lejliet l-Absi. L-Isqof Anton nhar is-Sibt li ġej 28 ta' Mejju lejliet l-Absi sejjer jagħmel mixja li tibda minn quddiem il-Knisja ta' San Pawl f'Marsalforn sa fuq il-għolja ta' Ammar. Dejn se tkun mixja matul il-lejl li tibda fid-9 ta' filgħaxija. Inħeġġu l dak kollha partikolarment li jħobbu jimxu biex jagħmlu flimkien miegħu din il-mixja. Konferenza Djoċesana dwar il-familja. Il-ġimgħa imbagħad 3 ta' Ġunju Don Luca Balwani sejjer imexxi konferenza dwar il-familja li sejra ssir Villa Fiorita f'Marsalforn. Dan huwa espert u psikologu fuq il-familji. Għalhekk inħeġġu lill-familji biex tattendu u tieħdu sehem. Fuq il-bulletin għandkom l-informazzjoni kollha meħtieġa u għal min ma jifhimx bit-Taljan sejjer ikun hemm ukoll it-traduzzjoni għal Malti. Fakrukom li għadda l-ħadd ukoll l-Isqof sejjer imexxi l-Lezzjo Divina tal-ħdud tal-Għid f'dan is-santwarju fis-7 ta' filgħaxija. Inħeġġu wkoll lil min hu f'saħħtu biex għada il-ħadd filgħodu bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija li huwa kif tafu huwa tant bżonjuż id-demm fl-isptarijiet tagħna. Grazzi għal ġenerożità kbira tagħkom. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-għajt u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
li l-maqdes ta' biru, il-firxet id